Nin tagħna nixtiequlhom merħba fuq Bla Aġenda. Tal-aħħar inħares lejk intu tala il-bib, din l-aħħar paġna minn dal-ktib li rajna it-tnejn flimkien, li ktibna int u jien. L-tifla ħallija riqda bil-kwiet dik għadha żgħira biex tifhem dawn l-affarijiet u lejha l-flus tinkwita xejn. Nagħtihom lok x'ingħaddi għalija nhar it-tnejn. Tal-aħħar Tistaqsinix tal-aħħar indirizz m'għandix tal-aħħar jekk joġbok tfittixnix tal-aħħar tal-aħħar le ma nafx fejn tal-aħħar int ma taħti xejn tal-aħħar naf li żbaljajt intaf għalfejn. mimlija b'tifkiriet din id-dar ta' żmien li għadda u mar dan ir-ritratt kemm konna ferħanin biek xtaqt li ma jgħaddi qatt il-ħin. Iżda malajt garbu dawn l-10 snin u minna mrati sirna dewwa ta' xulxin it-tnejn skjavi ta' din is-sitwazzjoni. U skużani jekk wiċċi nieqes minn l-emozzjoni. Tal-aħħar Tistaqsinix tal-aħħar indirizz m'għandix tal-aħħar jekk joġbok tfittixnix tal-aħħar tal-aħħar le ma nafx fejn tal-aħħar int ma taħti xejn tal-aħħar naf li żbaljajt intaf għalfejn. tal-aħħar Tistaqsinix tal-aħħar indirizz m'għandix tal-aħħar jekk joġbok tfittixnix tal-aħħar tal-aħħar le ma nafx fejn tal-aħħar int ma taħti xejn tal-aħħar naf li żbaljajt intaf għalfejn. tal-aħħar inħares lejk intu tala il-bib din l-aħħar paġna minn dal-ktib li rajna it-tnejn flimkien, li ktibna int u jien. Tinkwitax għalija jindwejjaq m'għandix l-oħra da żgħira u wiċċa bla tiknix missa x-xotta dmuħ u ħuħsir għala sew warajja dan il-bir. Proset tassew. Grazzi. Canzonetta verament impressjonatni. Għonet tinsellim il-telespettaturi kollha tagħna Bla Aġenda bdejna b'mod differenti llum. Il-kanzonetta li bħallum ġie massib li għadda rebħet il-festival tant prestiġjuż l-Anja tal-Poplu. Corazon Mizzi u Walter Mikallev. Walter, merħba fil-programm, Corazon merħba fil-programm, which it-nej mhux uċuħ ġodda. Forsi Corazon aktar tidher minn Walter peress hija residenta fissa fil-programm ta' Sejbi għal-Preżammit Kalamita. Mela, dil kanzunetta minn kitibha, kif ġejtu flimkien, kif iddeċidejtu li tagħmlu dan id-duett? Min se jitkellem? Il-kanzunetta hija miktuba minni u meta ktibta. L-awtriċi int, mużika wkoll kollox int?
U tajjeb ngħidu wkoll li il-recording sar ukoll bl-istrumenti live tiegħi u ta' Walter ukoll, jiġifieri ma kien hemm xejn elettroniku, sar kollox live kif kienu ukoll il-festival. Il-pjano inti u l-kitarra Walter. Għaliex fil-festival ukoll ingħatat importanza lill-istrumenti akustiċi li ndaqqu dejjem live mill-mużiċisti, jiġifieri hija xi ħaġa fenomenali li naħseb l-ebda festival Malta ma jagħmilha. L-idea ta' Walter biex nirġa' fil-mistoqsija tiegħek hija li xina għadni ġdida dan il-festival ukoll, din hija r-raba parteċipazzjoni tiegħi, mentri Walter diġà rebħu 3 darbi. Veteran tal-festival. U veteran kbir. U influenza kbira tiegħi. Ġifieri għalija huwa xi ħaġa, għalija kien xi ħaġa li ispiratni, għalija huwa sens ta' ispirazzjoni u għalhekk naħseb din il-kanzunetti hija wkoll xi ħaġa personali għalija hija sodisfazzjon kbir li qed inkanta miegħu. Corazon, għadek żgħira, ma rakkuntajt storja ta' koppja li l-om iż-żewġin jew jafu xulxin jew f'relazzjoni għal aktar minn 10 snin. X'ispirak li tikteb kanzunetta li sfortunatament għaw bosta qegħdin jgħixu għallhom il-ġurnata din is-sitwazzjoni. Veru, hija sitwazzjoni differenti totalment minn jax ma dejx minna jiena. Appuntu, għadek żgħira. Però fil-ħajja tiegħi ukoll għall-professjoni li hopefully se nieħu nintaqa' ma' ħafna mill-ewwel każijiet. Inti notara jew tistudja l-avukat ukoll? Ekku, wasalt fl-aħħar sena ħanilħaq avukat is-sena d-dieħla kellha. Edha f'kumpanija Lustra hawnhekk għandna avukatu mħallef ukoll. Għadni nibda wkoll fil-karriera, però meta inti tibda tipprattika wkoll u nipprattika ġifieri regolarment, insib dawn il-każijiet u meta n-nies jiġu għandek bil-problemi tagħhom mhux għal pari legali ħafna drabi, għal pari legali wkoll. Imma ħafna drabi ħajajdulek minn xi x'għaddew. U din il-kanzunetta mhix fuq xi partikolari, però l-esperjenza jien noħodha fuq innifsi u dejjem nipprova nesprimiha bil-mużika tiegħi. Ġifieri kwalunkwe esperjenza li niltaqa' magħha nipprova nġarrabha jiena biex imbagħad toħroġ bħala kanzunetta li fil-fatt verament irrifletti problema kbira fis-soċjetà tagħna. Walter, inti pajkwiet illum, is-soltu inti protagonista tkun. Infatti kienet Corazon li għandi kanzunetta għall-Anja tal-Poplu. Jien qatt ma kont it-tipi li lan kanta duets u għati kanta ma' nies ħlif mal-band tiegħi. Imma Corazon l-ewwel darba li smajta tkanta qed għandha vuti verament sabiħa. Hemm timbru partikolari. Iva. Mhux għax tiegħek m'għandux timbru partikolari wkoll, Nitkellem fuq Corazon. U meta qalt li konna qrajk, ma ħanaqra l-lirika. U l-lirika sabiħa. Ħafna. Allura semmati li fuq il-pjanu u għattila Iva. Nara, jiena meta jkolli Bruce Pimpers, u li ġismi xew, ma kanzunetta tajba. Għattila nagħmluha. U għamilniha.